It-tnejn filgħodu l-Ministru tal-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil tal-Klima, Leo Brincat, kellu laqgħa mal-Kunsill tal-Għaqda Ambjentali Nature Trust immexxija mill-President Vince Attard. Leo Brincat qal li bit-twettiq tal-programm elettorali tal-Gvern ser tingħata vuċi aktar effettiva lill-laqdiet ambjentali. Il-Ministru spjega li din il-laqgħa hija l-ewwel waħda minn sensiela sħiħa tal-laqgħat li l-Gvern ser ikollu mal-ENGOs. Tenna l-impenn tal-Gvern li jagħti lill-laqdiet ambjentali l-opportunità biex jissuġġerixxu persuni biex iservu fuq l-awtoritajiet responsabbli mill-ippjanar u l-ambjent rispettivament la tiġi ristrutturata l-MEPA. Bħala għarfien tal-importanza mistħoqqa tal-ENGOs li jaħdmu f'dan il-qasam, Gvern ġdid għal Leo Brincat huwa kommess li jwaqqaf fond finanzjarju apposta li minnu sejrin igawdu dawk l-laqdiet ambjentali biex ikunu f'pożizzjoni aħjar li jwettqu l-ħidma tagħhom b'mod aktar effettiv. Il-Ministru Leo Brincat wiegħed li dan il-Gvern mhuwiex ser jikkonsulta mal-ENGOs biss meta tkun ġejja elezzjoni ġenerali, iżda jinsab kommess li kif kien għamel mill-Oppożizzjoni mill-Gvern ukoll iżomm kuntatt miftuħ u regolari magħhom tul is-sena kollha. Fost it-temi diskussa tul il-laqgħa kien hemm il-ħidma tal-Heritage Parks Foundation bil-Ministru wera l-interess tiegħu li jżur id-diversi proġetti f'dan il-qasam fosthom il-Park tal-Majestral biex anke jittiebu l-affarijiet hemmhekk. Min-naħa l-oħra l-President tan-Nature Trust Vince Attard faħħar id-deċiżjoni li l-Gvern jaqsam lil MEPA f'żewġ awtoritajiet, waħda tal-ippjanar u l-oħra responsabbli mill-ambjent. Vince Attard laqab b'sodisfazzjon ukoll il-fatt li l-qasam tal-ambjent issa tpoġġa taħt Ministeru wieħed u li miegħu ingħaqad ukoll it-tibdil fil-klima turija li din l-amministrazzjoni qed tagħti importanza lil dawn l-oqsma. L-ONS hija pożittiva li l-Ministeru se jiġbor fih dan u ħafna oqsma tal-ambjent, naħseb il-priorità tkun fuq żvilupp sostenibbli, anke l-mod kif se nħadmu nipproteġu siti ta' Natura 2000 biex dawn mexxhom il qudiem itgawda mill-poplu kollu.